L-erba' filgħaxija quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kellu jixed Frank Sammut, protagonist fl-istorja tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Iżda qabel ma nagħtati x-xhieda l-avukat ta' Frank Sammut Joe Giglio qajjem oġġezzjoni u talab lill-Kumitat li qabel tibda x-xhieda ta' Sammut jikkontesta r-ruling tal-Ispeaker fil-qorti għaliex għalkemm ir-ruling li kien tal-Ispeaker kien jorbot lill-membri tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi lilu ma jorbtux. Quddiem dan kollu jissokta s-silenzju skit perfett minn dawk allegati fl-involviment ta' dan l-iskandlu. Frank Sammut kien inħatar minn Gvern Nazzjonalista fuq il-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt. F'Diċembru li għadda l-aġent taż-żejt George Farrugia kien iddeskriva lil Frank Sammut bħala Mr. 10%. Mix-xhieda ħareġ li Frank Sammut kien jirċievi kummissjonijiet f'kont bankarju li kien fetaħ fl-Iżvizzera. Frank Sammut kien il-kap eżekuttiv tal-MOBC, kumpanija sussidjarja tal-Ene Malta, u l-kien ukoll konsulent tal-ex-chairman tal-Ene Malta Tancred Tabone. Frank Sammut huwa akkużat li rċieva l-kummissjonijiet minn Trafigura u minnhom kien iħallas lil Tancred Tabone bi flus cash jew permezz ta' tranzizzjonijiet bankarji.